Xmura kol madwar l-artal, il-poplu ġdid li ġbart. Natu kull ima wixandru, Sultan tas-sema u l-ard. Kodba mqazza nisimgħu, tkellim inallum fiskit. Kelma tiegħek tkun id-daw, Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Mela l-birħa minna l-festa tal-qalb imqazza ta' Ġesu u llum sejrin nagħmlu t-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija tal-qalb ta' Ġesu. L-Om Verġni kienet tos f'qalba dawn l-ħwejjeġ kollha. Il-Madonna tallimna sabiex inħarsu u nożżu f'qalbna kull pass ta' Ġesu. U wkoll Marja tiġbor il-ħsibijiet u l-emozzjonijiet u tifhem li don jista' biss jintlaqa u Marja tħares u toss l-imħabba inkarnata. U allura l-imħabba qatt ma twaqqaf iżda dejjem tressaq lejn il-ħelsien u l-ubbidjenza lejn il-Missier. U propju Ġesu imexxina lejn il-qalb tal-Missier u jurina it-triq li għandna nimxu biex ninteressaw ruħna fil-ħwejjeġ tal-Missier Alla. Issa bħalma Ġesu kien jisma' u jitgħallem mill-imal minn tat-tempju u Marja kienet tisma' u tos f'qalba dak li kienet tisma', aħna wkoll bħala insara illum imsejħin biex nisimgħu l-Iskrittura Mqazza. U din l-Iskrittura Mqazza nożżuha biex tikber u tiffjorixxi fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Allura ejjew ninġabru fiskit sabiex induru u anke il-kelma talla inħalluha tgħix fostna u ġofina sabiex nieħdu minnha l-barka u l-fwieħa kollha tagħha ta' ħajja u ta' tama. Għalhekk ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bil-għemil billi ħallejt mirjieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Nitolbu dil-Quddisja b'suffraġġju tal-mejjet Emanuel Vella. O Alla inti jurejtna fi Kristu il-għana ta' imħabtek li ebda moħħ ma jista' jifhem u rittaqqat mal-misteru ta' qalbu l-Imqazza Verġni Marija. Għamel li aħna jkun jistħoqilna nkunu dejjem fil-Knisja, imsieħba f'imħabtek u xhieda tagħha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-krieb tal-profeta Eżajija. Nisel il-poplu tiegħi ikun magħruf fost il-ġnus u wliedhom qalb il-popli. Kull min jarhom jarafhom li huma nisel imbierek mill-mulej. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Għax hu libbisni bil-biss is-salvazzjoni
bil-mantar tal-ġustizzja għat-tieni. Bħala rus imżejjen b'kuruna, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Bħalma l-art tnibbet l-imbiet, bħalma l-ġnien inibbet il-miżruħ fih, hekk il-mulej inibbet il-ġustizzja u l-foħrija quddiem kollha kemm huma l-ġnus. Il-kelma tal-mulej doħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi ngħidu. Ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Ferħet qalbi bil-mulej, irtefet rasi fil-mulej, iddieħak fommi bl-edewwa tiegħi, għax fraħt bis-salvazzjoni tiegħek ngħidu. Ferħet qalbi bil-mulej u s-Salvatur tiegħi. Tkisser il-qaws tal-qawwin u d-dajvin tħażmu bil-ħila, l-imxebbejn bil-ħobs inkrew u ma baqgħux jitħabtu l-imġewħin. Il-mara bla tfal wildet 7 u dbielet il-mara b'ħafna tfal. Ngħidu, ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Il-mulej jibgħat il-mewt u jagħti il-ħajja, iniżżel fl-imwiet u jtalla. Il-mulej jifaqqar u jagħti l-ġid, ibaxxi u jolli wkoll. Ngħidu, ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Iqajjem mit-trab lill-imsejken u l-fqajjar jerfgħu mill-miżbla u jqiegħdhom mal-kbarat biex jirtu tron ta' ġieħ. Ngħidu, ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Inqumu bir-rief għall-Evanġelju. Alleluja. Ħin hija l-Verġni Marija li żammet sewwa f'qalba il-kelma ta' Alla u kienet taħseb fuqha bejna u bejn ruħha. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Ta' kull sena l-ġenituri ta' Ġesu kienu jmorru Ġerusalem għal-festa tal-Eid. Meta kellu 12 sena, telgħu wkoll skont id-drawa ta' dik il-festa. Wara li għaddew dawk għall-ġranet qabdu t-triq lura, imma tfajjel Ġesu baqa' Ġerusalem bla ma kienu jafu l-ġenituri tiegħu. Huma ħasbuh qiegħed ma' xi wħud li kienu fit-triq magħhom. Iżda meta wara jum miexi feċċewh fost qrabathom u n-nies li kienu jafuhom u ma sabuhx. U għalhekk reġgħu lura Ġerusalem ifittxuh. Wara 3 ijiem sabuh fit-tempju bil-qiegħda f'nofs l-għalliema jismagħhom u jistaqsihom. U kull min semgħu baqa' mistaġeb bid-den u t-tweġibiet tiegħu. Kif rawh instamtu u għammu qaltlu, ibni, dan għaliex għamiltilna hekk. Ara missierek u jien konna qegħdin infittxuk b'qalbna maqsuma. U Ġesu għalilhom, għaliex kontu qegħdin tfittxuni, ma tafux li jiena għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Iżda kliemu ma femuhx. Imbagħad Ġesu niżel magħhom u reġa' mar Nażaret u kien jobdihom u ommu kienet tosf qalba dawn il-ħwejjeġ kollha. Il-kelma tal-mulej. Inresqu t-talbit tagħna lill-Alla li fil-qalb la teba ta' Marija tagħna raġġ ta' dawl u tama fil-mixja tagħna ta' kuljum. Għalhekk ngħidu, tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Sabiex il-Verġni Marija tatina li niggustaw il-kelma tiegħek, ħalli permezz tal-qari u l-meditazzjoni tal-Kotba mqazza
niltaqgħu ma' Kristu u l-imħabba tiegħu lis-salva nitolbu tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Sabiex l-om qaddisa tiegħek tħares lill-umanità minn kull vjolenza u tagħti l-paċi tal-qalb lil kull bniedem li hawn fid-dinja nitolbu. Sabiex il-Madonna tenna nkunu bħala dejjem lesti u disponibbli għal ħtiġijiet ta' ħutna nitolbu. Sabiex fuq l-eżempju ta' Omna Marija aħna l-koll inġorru fil-qalb tagħna lil Kristu u nxandruh f'ħajjitna lil daw koll li niltaqgħu magħhom kuljum nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talbit tagħna. Mulej Alla tagħna, inti għamilt il-qalb la teba tal-Verġni Mqazza Marija amara għal verb tiegħek u post qaddis li fih jagħmar l-Ispirtu Santu. Għati lilna li nħobbu lilek u lil ħutna b'qalbna kollha bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek. Frott tal-artu xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-imbit. Ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddaf li mulej meħżuniti u id-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej it-talb u l-offerti li nħeddin nagħmlulek f'ġieħ l-Imqazza Verġni Marija biex b'din il-qima qaddisa u bil-grazzja tiegħek bħala naħsbu kif kien jaħseb ibnek Ġesu Kristu li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-għaġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek imma li żjed illum fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Aħna nfaħru l-kobor tat-tiba tiegħek bl-istess sinnu tar-raddi l-ħajr li għamlitlek omm ibnek għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuq l-ħnina tiegħek bla tarf meta ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek li bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna, ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bil-qtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilha nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Imbirek minn ġej fisem il-mulej osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej tilajn ta' kull qudusija. Qaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadulak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal ħugdu biex orbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. mulej tiegħi walla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kaleċi inħabru l-mewtijek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet kollha u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Emanuel Vella li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huwa bil-magħmudija mitfibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna l-raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusep Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min oħati għalina.
la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisni tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u bid-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. If you welcome there and Christ,
nagħmel mulejlik l-xorb li ħadna, ikun jiswilna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazie, Signor Allah. Firna, Signor Allah. Nitolbu. B'din il-festa tal-imqazza Verġni Marija, aħna li xrobna mill-lejun tal-feddej, nitolbuk mulej, biex dan is-sagrament tal-għaqda u tal-imħabba namlu dejjem dak li jogħġbok u b'imħabba kbira naqdu lil ħutna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kum. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Tapinu ontal. Morru fil-paċi ta' Kristu.